Din hija l-podda numru 536 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Illum għandna edizzjoni speċjali għall-milied tal-2018 u fil-podda tal-lum se nisimgħu mingħand Simon Sammut, Maxine, L-Extend, diversi kantanti oħra u l-grupp Mistura. Imma biex nibdew illum għandna din mingħand Kirsten Graham. Merry Christmas, babe. You sure did treat me nice. Merry Christmas, babe. You sure did treat me nice. Bought me a diamond ring for Christmas. I said I'm feeling mighty fine. I got good music on my radio. I wanna hug and kiss you, baby, underneath that mistletoe. Kirsten Graham il-qana għal-podda toħra f-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant bil-verżjoni tiegħu ta' Merry Christmas Baby u din tiftaħ l-edizzjoni tal-milied tal-podda tagħna f-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant għal-2018. Hemm waħda kważi għal kull sena li l-assir din is-sensiela ta' poddati minn dawn l-edizzjonijiet tal-milied, imma sibu dettalji bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi il-sibuha fuq ToniSant.com. Inkomplu ngħidilkom aktar matul il-poddata tagħna l-fatt li kif tistgħu timmaġinaw għandna poddata pakkjata sew illum u l-mużika waqt Mużika Mod Ieħor tkun verament mod ieħor u ma ndoqqux biss sempliċement dawk l-affarijiet li normalment tisimgħu fuq ir-radju jew inkella imdorrijiet tisimgħu għal żmien il-milied. Eżempju ta' dan huwa din is-silta li se nisimgħu issa mingħand Simon Sammut din hija Comfort and Joy.
Comfort and Joy bazata fuq God Rest Ye Merry Gentlemen emmek dik il-tradizjonali ta' żmien il-milied minn Simon Sammut is-solo tiegħu għal bass elettriku emmek b'ħames kordi wkoll. Il-poddata Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant isibu dettalji għalija bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq ToniSant.com kif għattilkom anke aktar kmieni ma wkoll permezz ta' dik il-website isibu wkoll mod kif tagħmlu kuntatt miegħi u biex dejjem nisma' minn għandkom illum b'mod partikolari jekk qegħdin taraw u tisimgħu din il-poddata forsi anke biex tawguraw li u nawguraw lil xulxin għal dan iż-żminijiet tal-festi jiena. Nu biex anke nisma' minn għandkom anke mhux bl-awguri imma anke forsi b'xi suġġeriment ta' xi ħaġa oħra għal din is-sensiela ta' poddati. Il-poddata hija waħda tal-milied imma bħalma nagħmel kważi kull sena ninkludu wkoll xi ħaġa fiha li ma tkunx strettament tal-milied. Din is-sena hija s-single ġdida ta' Maxine Patch dedikata lill-Omma Sabin illi ħallitna ftit ta' żminielu u propju dan huwa t-tieni milied ta' Maxine mingħajr omma u allura dedikata għaliha s-silta Thunder mingħand Maxine. Darling, no more tears, gotta face your fears, yeah. Hush, you have to find a way to win you, okay. Maybe I'm too young and maybe it's too soon. Maybe I'm too used to depending all on you. Maybe I should grow, but that was not the plan. Now your voice is just an echo, I'm trying to understand. All alone, it's not home, I'm alone. It's not home, no. Light me up, give me a thunder, give me your sign in the moment of wonder, the moment of wonder. I need your thunder, show me the way to the
shame. Maybe I'm too young and maybe it's too soon, but I know it will get better. Well, it's supposed to, and soon I know, I hope I will finally understand what it all really means and all of God's plan. Beautiful noise, oh hush, I can't wait till the day I can hug you again. F'kollaborazzjoni ma' Muxu, Elton Zarb u diversi oħrajn Maxine Mek u silta tagħha Thunder. U permezz ta' dik il-website ToniSant.com mhux biss tistgħu tagħmlu kuntatt miegħi u sibu d-dettalji ma' wkoll tajjeb hawnhekk infakkarkom fir-rabta li għandna mal-M3P, il-Malta Music Memory Project mingħand il-Multimedia Memory Preservation, fejn huwa fil-verità fejn issibu id-dettalji propja dwar dak kollu illi kun għaddej biex meta dak illi għaddejjin minnu bħalissa aħna qegħdin fl-2018 u anke allura fis-snin li għaddew dak illi huwa l-preżenti sir il-passat, aħna fil-futur nkunu nistgħu niftakru xi ħaġa permezz ta' m3p.com.mt. Grupp Extend ftitilu għadhom kemm tawna album ġdid u jtuna silta wkoll għal-milied mingħand l-Extend dan il-milied. Uħroġ minn oxortok, ħallini narak, kif titbissem wiċċek jixel, ħafna żbaħ mill-wart. Ejn inħażes paġna fi ktieb li ma jintemx, fi żminijiet u drama, intmu żbieq li tixxelbem. Il-ksiħ il-bard ix-xita mhumiex se jberdu l-qalb, il-fjamma li jentixel imma tintefa' qatt. Tista' tixel l-akbar stilla għażgur li ma jiswa xejn, jekk tħossok ġewwa mdejja f'qalbek ma jixel xejn.
Dan il-milied minant l-Extend u il-video taħħom miġbut fil-toroq prinċipali tal-belt mod partikolari fi Triq Repubblika u fid-daħla tal-belt. L-istess bħal mu anka il-video ta' din is-silta illi ġej issa minant diversi kantanti, fostom insemmu l-Eliana Gomez Blanco, l-Sebastian Calleja, Nicole Hamnet, l-Timea Far, l-Martina Fenek u Bradley Dabono. Il-mużika hija ta' Dario Bezzina bil-klim ta' Cliff Asab u arranġament mużikali ta' Dominic Cini. Is-silta jisimha Kull m'hemm bżonn. Kulħadd medi bris affarijiet Moħna bis biex nilqu l-għanijiet Nisija n-nis għax ħin m'għandniex Mobile mimli wisq bibħjaniet Xogħol priorità m'hemmx Insejna n-nies anke leżiż Kun hemm bżonn ftit ħin għal ma' xulxin Nabdu l-kol jitfitza biex flimkien niċċelebraw u napprezzaw żmien il-milied Il-bżonni ġo qalbna nkebsu d-dawl B'dik id-dinja bħal marra jaraw Fidla mid-diet biex turi triq Nejnu lil minni esm il-kuraġġ Bit-bissima nwaslu il-messaġġ Li l-bisir se nkun għalik Kun hemm bżonn ftit ħin għal ma' xulxin Nabdu l-kol jitfitza biex flimkien niċċelebraw u napprezzaw żmien il-milied Kull m'hemm bżonn hemmhekk minn dawk id-diversi kantanti li semmejtilkom qabel ma daqqejnija bl-arranġament mużikali ta' Dominic Cini bil-klim ta' Cliff Asab u l-mużika ta' Dario Bezzina. U biex nagħlqu il-poddata tagħna llum ukoll fl-edizzjoni tal-milied għattini sena kważi konsekuttiva jekk mhux għattielet issa wkoll xi ħaġa tal-milied jew nkella kif tal-qasjin kun gurraj tal-milied mingħand il-mistura. Però din hija veru propja diska tal-milied mingħand mistura. Fl-isem tal-missil Is-sid nilqakom f'dan l-istabiliment U taliban li trabba fil-ġid Sab il-frix lest U jagħmel kollox bl-amment U tal-ispirtu l-irqiq Imħallab bis-silġ It-nislu da żmien Festini bejn
sibuk tistenna wara l-bib milied kieku ma teżistix nifintak jien milied kieku bħalna l-żmien kien kollox kwiet kont nifinta rigali ir-roħs infernali u li klit fid-dawl u l-win kont nżid l-istorbju biex ikonna rikordju tar-rassa l-ssib kullimkien milied kieku ma teżistix nifintak jien nifintak jien Moħran u drawit siġaru kejkijiet Champagna kemm trid kartolini għal kulħadd Aħmar fid-daw deb għalina intom bejjiet intukom dejjem l-aħjar is-sen ma jitilfu ħadd milied kieku ma teżistix nifintak jien milied kieku bħalla l-żmien kien kollox kwiet kont nifinta rigali ir-roħs infernali u li klit fid-dawl u l-wil kont nżid l-istorbju biex ikonna rikordju tar-rassa l-ssib kullimkien milied kieku ma teżistix nifintak jien nifintak jien infernali u li klit fid-dawl u l-win kont nżid l-istorbju biex ikonna rikordju tar-rassa l-ssib kullimkien milied kieku ma teżistix nifintak jien nifintak jien U bid-diska tal-milied ta' mistura ħana ġena f'tmim tal-poddata tal-lum ukoll fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Dina hija l-aħħar poddata qabel ma issa nidħlu biex intom tivvotaw għal dawk li kienu d-diski u recordings oħra favoriti tagħkom mis-sena l-2018 aktar dwar dan fil-poddata li jmiss imma sakemm nerġgħu niltaqgħu darb'oħra jiena minn qalbi narguralkom milied ħieni u sena 2019 mill-aqwa u sem nerġgħu niltaqgħu darb'oħra minn qalbi nawguralkom is-saħħa.